Dalgħodu f'isem il-Grupp Parlamentari Laburista ġiet ippreżentata mozzjoni dwar il-familja, mozzjoni li tipproponi li jitwaqqaf kumitat permanenti dwar il-familja. Mid-diskussjoni li jiddominat pajjiżna tul dawn l-aħħar xhur ħareġ ċar li l-Maltin u l-Awċin jgħozzu il-familja. Ħareġ ċar ukoll tajt il-mozzjoni li l-familja jiffaċċjaw għatta sfidi u għalhekk li jeħtieġ li l-politiċi jaġixxu biex jassiguraw futur aħjar għall-familji Maltin u Awċin. Nemmnu li hawn kunsens wiesa' u qawwi f'pajjiżna biex insaħħu l-familja, qed ikun il-Partit Laburista li jippromovi xi ħaġa effettiva biex tassew mill-kliem ngħaddu s-sallazzjoni. Imma aktar minn hekk ukoll il-Partit Laburista jistenna li jkun hawn ukoll appoġġ għal din il-mozzjoni. Kien għalhekk li l-ġimgħa filgħodu l-kelliema Laburisti Mary Louise Colejro Preka, Justin Caruana u Carmelo Abela ippreżentaw din il-mozzjoni lill-iskrivan tal-Kamra. Qegħdin nagħmlu din mozzjoni biex nuru kemm aħna proattivi u kemm irridu nippromovu politika ta' prevenzjoni favur it-tisħiħ tal-familja u ovvjament biex nevitaw it-tkissir tal-familji. Il-mozzjoni qed tipproponi li l-Kumitat Permanenti għall-Affarijiet tal-Familja jitwaqqaf sa mhux aktar tard mid-data li l-Parlament jieqaf għall-vakanzi tas-sajf. Qed tipproponi wkoll li l-Kumitat ikun magħmul minn 5 membri maħtura mill-Kamra, 3 min-naħa tal-Gvern u 2 min-naħa tal-Oppożizzjoni. Din il-mozzjoni li preżentajna li għandha l-backing tal-Grupp Parlamentari Laburista kollu setejn biex permessa twaqqif ta' dan il-Kumitat Permanenti il-nħarsu lejn dak li għandna bħalissa fil-pajjiż, naraw x'inhuma l-policies tal-Gvern tal-ġurnata u nixprunaw li tittieħed azzjoni. Dan il-Kumitat għandu jistudja l-impatt soċjo-ekonomiku fuq il-familja u t-tfal, janalizza u jagħmel monitoraġġ tal-pjani nazzjonali eżistenti dwar il-familja u jżomm kuntatt m'entitajiet mhux governattivi illi jaħdmu fil-qasam tal-familja.